Fl-aħħar snin, il-popolazzjoni ta' San Pawl Il-Baħar kibret b'mod konsiderevoli, bil-konsegwenza li ħolqot sfidi kbar għal kunsill lokali li jrid ilaħħaq ma' numru ta' żoni. Fost dawn, problema dejjem ikbar ta' skart, kriminalità, toroq fi stat diżastruż u lista twila ta' xogħol li jrid isir b'numru limitat ħafna ta' ħaddiema. Dawn l-isfidi ħorġu biċ-ċar minn kumment li tat lil dan l-istazzjoni s-sindku N. Fenek. Bħalissa kriżi fejn jidħol cleansing, fejn jidħol l-indafa tal-lokal, qegħdin kriżi maħniex illaħqu mal-nies li jew mal-affarijiet li qegħdin jitfgħulna barra. Aħna jiena I am very short staffed. Allura tlabna lill-gvern insomma lil tal-cleansing u hekk biex jaraw jistgħux dan. Ġejna fi ftehim magħhom li ħajtuni xahar ta' blitz. Il-kunsill ħajkun qed iħallas 147,000 ta' xahar. Biex jittaffew uħud minn dawn il-problemi, ħidma tal-kunsill lokali waslet biex intlaħaq ftehim li permezz tiegħu se jwassal għal blitz ta' tindif San Pawl Il-Baħar fil-Qawra, f'Buġibba u fix-Xemxija u żoni oħra li jiffurmaw parti minn din il-lokalità. Permezz tal-ftehim, f'dawn il-lokalitajiet se jkun hemm servizz addizzjonali ta' ġbir ta' skart fil-5 ta' wara nofsinhar mit-2 sal-ħadd, knies fit-toroq skont skeda stipulata matul il-ġimgħa kollha u ħasil ta' toroq, pjazzez u vendi kull lejl. Dan minn barra ħasil ta' kontenituri tal-iskart u għamara ta' triq, tneħħija ta' ħaxix ħażin minn żoni residenzjali, tneħħija ta' skart illegali fl-istess żoni, tindif ta' latrini pubbliċi darba fil-ġimgħa power wash u servizz addizzjonali ta' mobile cleaning darbtejn kuljum. Dan kollu se jsir b'investiment tal-kunsill lokali ta' 150,000 euro fix-xahar.